Namlu flimkien it-talba tal-kwindiċina id-9 jum ta' din it-tħejja tagħna għal festa għażiża ta' tluħ fis-sema ta' Omna Marija. It-tema ta' dan il-jum hija il-fiduċja ta' Marija falla. Numu bil-wifqa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ta' Kristu l-Xox trebbieħ fuq il-mewt u id-dnub li tella fis-sema lill-Ommu il-Verġni Marija tkun magħkom il-koll. Nitolbu. U Alla feddej ta' kulħadd għamilna denji li jinqimu u niċċelebraw bi spirtu safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir ta' festa tal-Om imbierka flimkien mal-qtajja tas-sema u mal-kori tal-qaddisin u tal-Apostli. Għat-talb tagħha żomna u weħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u tar-ruħ. O Kristu mulej u Alla għal dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Kif tafu dawn it-talb huwa għaqda ta' talb bejn il-Knisja tal-Vant u tal-Punent. U l-insara tal-Punent f'dawn il-15 il-ġurnata huma jsejħulhom ir-Randan tal-Verġni Marija. U mhux biss jgħidu dan it-talb li qegħdin ngħidu flimkien, imma wkoll huma jiem ta' penitenza, ta' sawm. Walakin ħeġġiġkom biex aħna wkoll narfu, niċċaħdu minn xi ħwejjeġ żgħar matul din il-ġurnata. Nofruhom anke ħalli jissaltan il-paċi fid-dinja. It-troparju tal-lum jgħidlek: tlaqt ruħek fidejn dak li hu ħallieq u Alla tiegħek, dak li minnek inkarna u hekk mort fil-ħajja mhux minsusa. Għalhekk tfidi sħiħa insejħulek ħinja, int li inti safja u bla teba. Insejħulek fil-veru sens tal-kelma Omm Alla. Il-kol ngħidulek itlob lil Kristu li ħdejh inti mort sabiex issalva lil ruħna. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Minħabba f'Sijon ma nediex, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ, sa ma tfeċ bħal dija il-ġustizzja tagħha, tħeġġeġ bħal torċa is-salvazzjoni tagħha. Bħal arus jitarras xebba, hekk jitarres il-bennej tiegħek, u bħal marus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bejk Alla tiegħek. Troparju li għadna kemm tlabna bih lill-Verġni Marija ifaħħara għaliex jgħidilha inti tlaqt ruħek fidejn dak li hu ħallieq tiegħek. Min-naħa l-oħra s-silta tal-Iskrittura tal-Profeta Iżajja jgħidilna kif iħares lejna l-mulej bħal marus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek. U d-domanda tagħna hija proprju din dalgħodu. Jekk Alla jitaxxaq bina, avolja aħna nies fraġli, avolja aħna midimba, imma jien qiegħed insib dawk il-mumenti biex nitaxxaq f'Alla. Qiegħed nażel lil Alla bħala dak li lilu inħobb b'qalbi kollha. Ejjew nitolbuha lill-Omna Marija billi tenna ħalli aħna wkoll nitaxqu bil-mulej Alla tagħna. Nqumu bil-wifqa u ngħidu issa flimkien: O Marija wis grazzjuża,
inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek o Marija, aħna natu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Ejdu t-tlet Ava Marijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem ta' Omna Marija dam fil-qabar. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Aħna il-fidili tiegħek inxandrukom qaddisa ta' Alla. U kif huwa id-dmir tagħna insebħuk u belt li ma titċaqlaqx, ħajt li ma jintifitx, ħarsien li ma jiġġarrafx u ken tar-ruħ tagħna. Ħarisna mela minn kull periklu li lna għaddejja tiegħek, Om qaddisa ta' Alla, sabiex infaħruk bħala it-tama ta' ruħna. Amen. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-lum hija festa kbira, il-festa ta' San Dominku. Kien jgħix fl-1170 u dam jgħix sal-1220, predikatur kbir, ixandar il-kelma tal-Alla. Dal-għodus rajna l-ħajja tiegħu kien hemm miktub din. Kien jitkellem fuq ix? Jew ma' Alla fit-talb, jew fuq Alla. Kieku jien u int nagħmlu l-istess, dinja differenti. Jew jitkellem ma' Alla fit-talb, jew jitkellem fuq Alla. Nitolbu il-grazzja li x'innoħorġu minn hawn anke ma' l-oħrajn nitkellmu fuq Alla. Ejjew narfu x'nuqqasijiet għamilna matul dil-ġimgħa. Int kollok tieba mal-mitinbin mulej ħniena. Int il-ħabib tal-irwieħ kollha Kristu ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-nax tiegħek Kristu mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej, int għamilt il-San Dominku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa jgħin lill-Knisja tiegħek bil-merti u t-tagħlim tiegħu u li jidħol għalina quddiemek bit-talb qaddis tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
قري من الكتاب tal-profeta Ezekiel. Fil-5 tax-xahar meta s-sultan Jehoiakim kien ilu 5 snin it-turrufnat, il-kelma tal-Mulej ġiet lil-Ezekiel bejn il-qassis Buzi fl-art tal-Kaldin ħdejn ixmara kebar kien hemm li ġiet fuqu id il-Mulej. Kont qiegħed inħares u f'daqqa waħda ħassejt riefnu ġej min-naħa tat-tramuntana u rajt sħaba kbira imdawra bid-dija u nar ileħ il-ħin kollu minna u ġon nar bħal brons ileq. F'nofsa kien hemm ġbija ta' 4 ħlejjaq ħajjin li mid-dera tagħhom kellhom is-sura ta' bniedem. U smajt il-ħoss ta' ġwenħajhom bħal ħoss ta' ilma kotran. Donnu il-leħen ta' Alla li jista' kollox. Huma mexjin kienu jagħmlu ħsejjes li tarxu, qisu il-ħoss ta' eżerċtu u meta jieqfu kienu jniżlu ġwenħajhom. Instema' ħoss mill-loli tas-sema mifrux fuq rashom u meta huma waqfu niżlu ġwenħajhom. Fil-għoli tas-sema mifrux fuq rashom kien hemm bħal żaffir f'amra ta' tron u fuq din il-għamla ta' tron kien jidher bħal bniedem bil-qiegħda fuq il-għoli u rajt bħal brons ileq donnu nar li kien jgħalqu minn kull imkien. Qisu minn ġenbejh il-fuq u rajt bħal nar qisu minn ġenbejn l-isfel u dija madwaru kollu bħal qawsalla fi sħab meta tagħmel ix-xita. Hekk kont tistħajjilha id-dija ta' madwaru. Hekk derit li ġbija tal-glorja tal-Mulej u malli rajta inxtħet wiċċi fl-art. Il-kelma tal-Mulej. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-Mulej mis-smewiet, faħruh fil-ola smewiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċti tiegħu kollha. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-gbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u xbejbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien mat-tfal ħajfaħru isem il-Mulej. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Għax ismu waħdu il-għoli sebħu l-fuq mill-art u s-sema u olla il-qawwa tal-poplu tiegħu dan hu t-tifħira l-ħbiebu kollha għalu li Iżrael il-poplu għażiż tiegħu. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Alleluja, alleluja. Alleluja. L-Evanġelju joqtluh u fit-tielet jum iqum. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien meta d-dixxipli kienu flimkien fil-Galilea, Ġesu qalilhom bin il-bniedem għandu jkun moti f'idejn il-bnedmin u joqtluh u fit-tielet jum iqum. Huma sewdu qalbhom ħafna. Reġgħu daħlu Kafarnawm u resqu fuq Pietru dawk li jiġbru t-taxxa għat-tempju qalulu li mallem tagħkom ma jħallasix it-taxxa. Iva qalilhom. Meta daħal id-dar Ġesu bla ħalleh jitkellem staqsih. Inxidrilek x'mun. Is-slaten tal-art mingħand min jiġbru għat-taxxa jew il-ħaraġ. Mingħand is-suddiri jew mingħand il-barranin. Mingħand il-barranin wieġbu Pietru. U Ġesu qallu. Mela is-sudditi meħlusa minna. Iżda biex ma nkun ta' ebda skandlu għalihom għasal wasla sal-baħar, ixħet ix-xlief u l-ewwel ħuta li ttalla aqbada iftħilha ħalqa u għandek issib munita tal-fidda. Ħudu minn hemm u muratija lilhom għalija u għalik. Il-kelma tal-Mulej. Kelma ċkejkna
anki aħna xin noħorġu mill-adba l-barra nistgħu nkunu predikaturi. Waħda mill-affarijiet urġenti bħalissa nara jien hija illi nifhmu li l-quddiesa hija ikla. Ħudu u kulu. U dak li jagħmel Ġesu fl-aħħar ċena nagħmlu hawnhekk madwar l-artal. Tisemuni x'għamel Kristu fl-aħħar ċena? Ħal ħobs, radd il-ħajr, birku, qasmu u ta' 5. Tisemuni ngħidhom. Issa, l-ewwel ħanieħdu l-ħobs, allura tarawni ħanieħu l-ostja li għadha tqiegħ u l-inbit. Imbagħad inroddu ħajr dik it-talba li għandna qabel qaddis. Imbagħad inbirku tarawni npoġġi idejja hekk fuq l-ostja u l-inbit għall-konsagrazzjoni, il-barka tal-konsagrazzjoni. Imbagħad tarawni naqsam l-ostja maqazza, imbagħad nagħtija. Dawk il-5 affarijiet. Mela merħba bikom li aħna l-koll dal-għodu il-qajna, l-istedina, Ġesu stedinna għall-ikla. Waħna smajna l-kelma tiegħu u ħanirċievu il-ġisew id-dem tiegħu. X'in noħorġu minn hawn? Ejdu l-oħrajn kemm sabiħa l-quddiesa bil-wieqfa. Ħuti Eżies ejjem nitolbu l-qaddis tal-lum biex jagħtina l-grazzja li nifhmu kemm hu sabiħ li tiltaqa' malla u tirċievi l-ġisem id-dem tiegħu. Għar-rajja tal-Knisja sabiex ma jiddejqu xejn jipproponu lis-soċjetà tagħna il-valuri taċ-ċaħda u tas-sakrifiċċju nitolbu. Għaċ-ċittadini biex jaqdu dmirijiet soċjali u politiċi tagħhom nitolbu. Għal dak li huma mtaqlin minħabba d-dejn biex isibu għajnuna u solidarjetà nitolbu. Għalina sabiex fil-waqt li nfittxu li ntaffu d-batija tal-oħrajn, inġeddu fina t-tama tal-era ta' dejjem nitolbu. Nagħmlu talba għal paċi fid-dinja. Mulej jagħtina l-grazzja li nfaħruk u rroddulek ħajr issa u għal dejjem bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej u bl-intraċessjoni ta' San Dominku isma' t-tab li qed nagħmlulek u bil-qawwa setana tas-sagrifiċċju li ser innofrulek wettaq u ħares bil-grazzja tiegħek il dawk kollha li jiddefendu l-fidi bi Kristu Sidna. Ħarroddu ħajr, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħli l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Dominku, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erbit tagħlim li hu xandar u tilqa' t-tab li jagħmilek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis.
mulej Alla tal-eżerċitu, smewit u l-art, mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewit, mbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna. Għaddix tassew int mulej, int l-għajn ta' kull qudusija, għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex mir-raj ħibati bħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħajl kalċi, reġa radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, ħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerrada mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tan Anton, mal-Iskwijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Sophie Korser, għamel li kif bil-Mamudija mietet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha ma' San Dominku li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. San Domingo għallinna xi fisser it-talb titkellem malla il-Papa tagħna, il-missier tagħna. It-talba li għallimna Ġesu ejjew flimkien ngħiduha, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubiet bħalma naħfru il-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jek l-apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Kun jiswew li jenna ser qablu mjaħda. Ħaruf talla.
Danu Ġesu il-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jistoqbix orda s-saħ. Stejt kelma waħda. Tkun il-fejn. Real
San George Preka għandu żewġ kodba jisimhom Ftuħ il-qalb. It-talb li kien iħobb jgħidu, speċjalment fil-Knisja tal-Ħamrun. Sibħ ħafna, fosthom hemm dik it-talba, Mulej, inti hawn u jiena fik. Nitolbok u inti tismani. L-iktar kelma sabiħa jiena għandi bżonnok. Niftuħana wkoll qalbna mal-Mulej bħalissa. Nitolbuk Mulej biex il-Knisja tiegħek fix-xewqa tagħha ta' rabta sħiħa miegħek titwettaq u tissaħħaħ bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema li hija l-Ewkaristija li bih tqarbilna fil-ġurnata tal-lum fil-festa ta' San Dominku. Għamel li bħalma l-Knisja mxiet ħafna l-qudiem bil-predikazzjoni ta' dal-Qaddis, hekk ukoll il-Knisja ssib l-għajnuna tat-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Isma' ħalanja Sitna Marija, Ilanja ħelwa tana l-Malti, l-anja l-intizġe minni saqlija, wistemet tidwi feluf ta' snin. Aziza Omna, Sitna Marija, bid-dawl ħennina, tiblek Ġesu. Aziza Omna, Sitna Marija,